Bil-ħsieb li l-fatti tal-istorja jgħaddu għand il-ġenerazzjonijiet futuri, il-Fondazzjoni Wirtartna fil-ġimgħat li għaddew kabret il-mużew li jinsab fis-swar storiċi tal-Birgu b'aktar sabiti u materjal viżiv. Dawk li jżuru dan il-mużew jistgħu jimxu ma' wirja ta' sabiti li tfgħu dawl fuq lejxin tal-Maltin matul il-gwerra b'dimensjoni internazzjonali. Il-ċerman tal-Fondazzjoni Wirtartna Mario Farrugia spjega l-One News x'jagħmel dan il-mużew differenti minn mużewijiet oħra marbuta mat-tieni gwerra dinjija. Il-Mużew Malta fil-Gwerra, jien kellha Malta War Museum, jien saf fil-Birgu, jiffoka speċifikament fuq il-ħajja f'Malta fil-Gwerra. Dal-mużew bid-differenza ta' oħrajn jiffokissja fuq dak li kien qed jiġri f'Malta. Fil-fatt, fih ġabra ta' sabiti varji bħal uniformijiet, maskri tal-gass, mezzi ta' komunikazzjoni fosthom is-sirena, tipi ta' bombi wadba fuq Malta, u l-kanun Bofors li kienu jintużaw bħalu minn fuq iswar kontra l-ajruplani tal-għadu. Il-kollezzjoni tkopri narġenajt l-aspetti kollha tal-ħajja f'Malta dak iż-żmien. Kemm l-aspett ta' difiża, però wkoll minn ħafna affarijiet oħra bħal huma pereżempju l-edukazzjoni ta' tfal lil-bies tan-nies ta' dak iż-żmien, il-komunikazzjoni, il-reliġjon, il-leġer. Il-viżitaturi jistgħu jsegwu dokumentazzjoni viżiva li torbot ma' l-esabiti. Dak kollu li għaw dan il-mużew japparti għan il-Fondazzjoni Wirtartna, li għaw kollezzjoni li tmullu għura ħafna snin, inġabret matul medda ta' kważi 20 sena, bejn ovvjament, bejn affarijiet li nxtraw direttament mill-Fondazzjoni, ħafna affarijiet oħra tagħna għall-pubbliku, għaw xi affarijiet ukoll li huma on loan mingħand kollezzjonisti, mingħand nies partikolari, illi ħassew illi għandhom ipoġġu dawn l-affarijiet ukoll f'dan il-mużew. Taħt l-art hemm ukoll shelter li serva ta' kien għal għad kbir ta' nies. Mario Farrugia jitkellem ma' One News dwar it-tifsira tal-gwerra għal Malta. It-tieni gwerra dinija tibqa' imnaqxa fl-istorja tagħna bħala waħda mill-epoki l-iktar importanti. Malta labet ruol importantissimu fit-tieni gwerra dinija li kieku l-alleati ma kellhomx il-Malta. Kieku x'aktar l-leżu tal-gwerra kien ikun differenti. Jiena nemmen li t-tieni gwerra dinija poġġiet lil Malta letteralment fuq il-mappa. Wara t-tieni gwerra dinija kważi ħadd aktar fid-dinja ma baqa' ma jax fejna Malta. Matul il-mawra fil-Mużew tal-Gwerra fil-Birgu, il-viżitatur jista' jsegwi l-ewwel produzzjoni viżiva b'isem Malta GC. Il-Gvern Ingliż kien ipproduċa biex irrikonoxxi l-irwol ta' Malta fil-Gwerra.